Il-Partit Nazzjonalista uffiċjalment talab li r-regolatur jinvestiga l-ħlażżejjed li l-konsumaturi qed jintalbu jħallsu mill-arms fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Dan hekk kif il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus akkumpanjat mill-kandidati Angelo Migallef u Mark Anthony Sammut ippreżentaw lir-regolatur bis-sejbiet tal-partit wara li għexieren ta' familji ħadu l-kontijiet tagħhom fid-dar ċentrali. Il-regolatur għandu s-saħħa li hu jkun jista' jinvestiga u tlabnieh li jinvestiga. U għal daqstant, issa nitolbu r-regolatur ukoll jiġi lura għandna bid-deċiżjoni jitqu li ħajjieħu u x-xogħol ikun għamel kemm mal-Arms kif ukoll ovvjament mal-Ene Malta u anke mal-Water Services Corporation. Nisperaw li x-xogħol isir malajr biex dak li għandu jingħata lill-konsumatur u l-flus żejda li jkunu ttieħdu lill-konsumatur jerġgħu jingħataw lura liċ-ċittadini Maltin u Għawċin u l-familji Maltin u Għawċin. Mill-ewwel stħarriġ li sar fuq l-ewwel 100 kont li n-nies ġabu magħhom jirriżulta li minn 100 familja madwar 80% spiċċaw iħallsu aktar milli suppost bid-diskrepanzi fil-ħlasijiet ivarjaw bejn 6 euro u 600 euro fis-sena. In-nies bdew iġibu l-kontijiet tagħhom għand il-Partit Nazzjonalista wara li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija stieden lin-nies imorru d-dar ċentrali bil-kontijiet ta' sena bekk isirilhom l-assessjar ta' kemm qed jispiċċaw iħallsu aktar għad-dawl u l-ilma li jkun smaw kien b'dawn id-dettalji fideħ li l-Partit Nazzjonalista mar għand ir-regolatur. Il-konsumatur qiegħed jiġi ċċarġat iktar milli suppost. U allura aħna kwotajnilu l-leġiżlazzjoni u għadnilu li huwa għandu l-awtorità bħala regolatur li jiċċekkja l-affarijiet u jara li dan ma jibqax għaddej. Il-Partit Nazzjonalista se jkompli b'dan l-eżerċizzju u għalhekk qed iħeġġeġ lil aktar nies biex jieħdulu l-kontijiet ta' sena sħiħa b'hekk tkun tista' ssir ġustizzja man-nies filwaqt li min iħallas aktar milli suppost tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma jieħu l-flus lura.